Propju fl-aħħar video, jew fl-ewwel video li għamilna dwar din il-qaddisa aħna tkellimna dwar Santa Teresa tal-Bambin Ġesu ġejna mill-ġdid f'dan is-santwarju dedikat lilha hawnhekk ġewwa Birkirkara li huwa fih innifsu x-xhieda tal-kobor ta' dil-qaddisa propju il-fatt li kif inbena dan is-santwarju. Però aħna biex inkunu nafu il-kobor tagħha irridu naqbdu il-kidbiet tagħha u fl-ewwel video aħna tkellimna fuq il-ħajja tagħha u anki xi aspetti mit-tagħlim tagħha. Hekk din hija qaddisa popolari, il-Papa li kien sejħilha l-istilla tal-pontifikat tiegħi u wieħed Papa ieħor li jgħidilha li huwa l-akbar qaddisa taż-żminijiet moderni. X'kellha speċjali din il-qaddisa li għexet biss 24 sena li dasa minnhom għamlithom għexithom pratikament fil-monasteru tal-klawsura. Hekk hija skoprit bħal medna anki fl-ewwel video aspett importanti. Skoprit lil Alla. Jidher xi ħaġa ta' barra minn hawn metri hija suppost l-iktar ħaġa komuni u normali li suppost il-koll niskopru. Hija skoprit din l-imħabba. U skoprit ukoll sa minn qed ċkejkna għax bħal medna fl-ewwel video kienet persuna intelligenti ħafna, skoprit kemm l-imħabba umana anki fl-ogħla livell tagħha hija limitata. Di kif għamlitha din l-esperjenza? Dinha kien hemm żewġ teħbib tagħha, kienet għadha tfal, u dawna kellhom jivvjaġġaw u żammithilhom xi oġġetti tagħhom. U żammithom ċertu dedikazzjoni. U meta daw ġew lura u tagħhom lura dawn l-affarijiet tagħhom, daw bil-kemm urew apprezzament. U Santa Teresa tikteb hekk, kemm hija limitata u kemm tbiddel femta minn ħin għal ieħor il-qalb tal-ħlejjaq. Malajr rajt għalhekk kompli żżid li mħabbti ma kinitx mifhuma. Mela Santa Teresa tal-Bambin Ġesu skopriet illi l-qalb tagħha kellha xewqa kbira li tħobb li tingħata imma l-imħabba umana anke jekk tgħixha fl-ogħla livell xorta mija xejn imqabbla mal-konfront tal-imħabba tal-Alla. Hekk u darba kellha bħal immaġinazzjoni fil-ħajja tagħha rat il-kurċifiss u minn hemmhekk rat id-demm iqattar minn waħda minn idejn Ġesu li msallab qed iqattar id-demm. U Santa Teresa tikteb li għax-xewqa tagħha li tmur tfittex li tiġbor dak id-demm u tiddeċiedi tikteb hija stess li toqgħod hemm tilqa' dan id-demm u wara x-xerdu fuq l-erwieħ. Mela tiskopri l-imħabba li Alla wara lejna permezz tal-persuna ta' Ġesu Kristu. U allura dan fejn narawh fil-kurċifiss huwa li ssallab għalina. U ntebħet li meta kien imsallab Ġesu minn idejh beda iqattar id-demm. U Santa Teresa rat li dak id-demm ma jistax jintilef għaliex għax kull qatra li nieqsla minn idejn Ġesu hija espressjoni tajjat ħajja tal-imħabba tal-Alla. U hija xtaqet li tmur taħt il-kurċifiss tiġbor dak il-qtar tad-demm biex imbagħad twasslu lill-oħrajn. Santa Teresa tikteb ukoll ma rridx inkun qaddisa bin-nofs. Ma jbeżżanix li mbagħti għalik tikteb qabel ma bdiet tbatija kbira li għaddiet minna u kif se naraw. Ma jbeżżanix li mbagħti għalik. Ma nibżax ħlef minn ħaġa waħda hija li nżomm ir-rida tiegħi. Ħudha int għax jiena nażel kollox, kull ma trid int. Għada tifla imma jidher ċar bl-intelligenza umana li kellha skopriet dak li ħafna drabi persuna adulta wara ħafna ħajja nisranija ma jiskoprix. Skopriet l-imħabba tal-Alla, skopriet illi l-unika ħaġa biex jiena nkun kuntent hija li nagħmel inwettaq din ir-rieda li Alla jrid fija u ma tbeżżanix din ir-rieda għaliex għax jekk Alla jixtieq xi ħaġa minnek, sinjal li se jtik il-mezzi biex inti twettaqha. Jekk missier jitlob xi ħaġa minn ibnu, ikun ċert il-missier li l-iben kapaċi iwettaqa. Ġi missier mhux se jgħid lill-iben isma' hemm tifel ta' sentej
barmil ta' 5 siglalen biex nisaġra, erfaw tellaw fuq. Milli ma missier se jitlil-libnu biex jitella barmil li tqal minnu tal-ilma. Jista' jkun imma jgħidlu affarijiet żgħar li jkun kapaċi jġorrom u alla l-imbierek żgur illi jekk se jitlob minna xi ħaġa se jtina wkoll il-mezzi biex inwettquha jitlob x'jitlob. Jista' jitlobna affarijiet żgħar, jista' jitlobna affarijiet kbar. Jekk il-mulej sejjaħ lil Papa Franġisku biex ikun Papa, taħ u jittieħ il-mezzi biex ikun Papa. Kieku ma sejjaħlux għal Papa, dawk l-grazzi speċjali meħtieġa ma kienx jerfaħħom għalih, kien jerfaħħom għal min ikun Papa. Santa Teresina tiskopri dan. Wala tgħid isma' jiena ma jbeżżanix li dak li titlob minni, laqqas li mbagħad nitlob biss li jiena nażel li jien ma nagħmelx din ir-rida tiegħek. Dik li tbeżżani. Ma nibżax ħlif minn ħaġa waħda li nżomm ir-rida tiegħi. Ħuda int għax dik hija l-unika mezz biex tagħmel li jrid hu titċaħħad minn dak li rrid jien. Ma tistax m'hemmx mod ieħor għaliex inti ħafna drabi għaliex tirrinunzja jew issib ostaklu għal dak li Alla jrid minnek għax inti kollok idea oħra. U sa tiskopri sforz l-imħabba. La skopri din l-imħabba, tixtieq tirrispondi bl-imħabba tagħha u allura dan twettqu billi tintelaq kompletament bħal tifel tgħid il-qudiem f'dirajn missiera lesta biex tagħmel u twettaq ir-rida tal-Alla. Tifhem li l-vokazzjoni tagħha Santa Teresa hija l-imħabba. Għax mingħajr l-imħabba tikteb dejjem dawn affarijiet li kien tikteb fil-ktieb magħruf Storja ta' Ruħ huwa maqlub għal Malti, huwa bestseller nistgħu ngħidu jieqpa dejjem popolari, jgħaddi kemm jaqbel żmien dejjem jieqpa ktieb popolari. U bħal medna l-aħħar darba dan inkiteb għax is-storjiet li kienu jgħixu magħha ħasbu l-meta tmut ma kienu se jsibu sejdu fuqha u mnalla għax ħareġ x'kien hemm profondament għax huma kienu jaraw soru bħall-oħrajn ftit iktar twajba. Imma x'kien qed jimbotta lil din is-soru li tkun iktar twajba. Anki ma' min ma tantx kien iniżżilha. Dak li hemm fil-qiegħ ta' qalba l-imħabba lejn Alla. Tiskopri din l-imħabba tagħtiha lill-oħrajn. Allora tiskopri li mingħajr il-imħabba l-opri kollha mhumiex ħlief xejn imqar dawk l-iktar li jidhru. Pereżempju, hemm persuna anzjana qed ittija tiekol. Hemm żewġ modi kif tagħmilha, jew tbellalu l-ikel, jew ittijielu bil-mod bil-galbu tgħixi nofxajta. Fiż-żewġ każi jkun qed jimla zaqqu l-persuna fis-sodda, imma waħda qed jimla zaqqu u qed iniżlu bil-qalb u l-ieħor jaqpalu fuq l-istonku. U allura aħna mingħajr l-imħabba l-opri kollha mhumiex ħlief xejn imqar dawk li l-aktar jidhru. Mela x'tallimna din il-qaddisa? Li aħna l-azzjonijiet tagħna nippruvaw nagħmluhom bl-imħabba. B'din il-marka, għax dak biss jieqpa. Santa Elisabetta ta' Trinità li qrat l-istorja ta' Ruħ, għandha l-frażi li tgħid immarka kollox bl-imħabba, din biss tieqpa. Mela l-azzjoni li għandha timbru tal-imħabba l-expiry date, jien għandha eżempju expiry date, huwa l-oġġett li għax għandu l-expiry date u għadu ma skadix, jinxtara. Imma dak l-oġġett li ma jkollux l-expiry date, dak li jkun iħalleh fuq l-iskaffa, għax ma jafx u skadut jew le. Kull m'hemm kwestjoni ta' ftit timbru. Imma dak it-timbru jagħmel id-differenza jekk l-oġġett jinbieħx jew le. U l-azzjonijiet tagħna aħna rridu nagħmlu 1000 ħaġa kuljum mill-inqas ħaġa sal-ikbar affarijiet kbar, jekk ma jkollux din is-siġiel, pratikament ikun mitluf. ċans li inti tintrefa aktar lejn dak li suppost tkun, jiġifieri dak li Alla jrid minnek,
u effettivament dak li maħniex. U l tedinna hekk li kullu l-imħabba kollox ħlif xejn imqar dak li jkun l-aktar, li tistiġġala kollox bil-imħabba. Tikteb ukoll Ġesu femni li kien permezz tas-salib li rid jagħtini l-erwieħ u l-ġibda tiegħi għad-tbatija kibret fil-qies li żdiedet id-tbatija. Dina umanament ma nifhmuhiex. X'jiġifieri permezz tas-salib li rid jagħtini l-erwieħ u l-ġibda tiegħi għad-tbatija kibret fil-qies li żdiedet id-tbatija. Xi tfisser da? Aħna ġeneralment id-tbatija tipprova taħrab minnha. Imma meta Santa Teresina femet illi meta hija tkun qiegħda tbati li trid jew ma tridx, id-tbatija hija parti mill-ħajja ta' kull bniedem. Trida jew ma tridix, taċċetta jew le, id-tbatija bil-fors se tkun parti mill-ħajja tiegħek. Minn tifel għadu beda jirraġuna sa persuna anzjana. Issa dina hija femet Santa Teresina li meta qiegħda tbati qiegħda qrib tal-imsallab ta' dak li jħobb. U allura qed turi b'dik id-tbatija l-imħabba li għandha lejn Alla għaliex qiegħda viċin tiegħu. Frażi oħra ta' Santa llum, Angela del Foligno, fejn kien jammar jekk mhux fl-imħabba, jekk mhux fit-tbatija? Fejn kien jammar Kristu? Jekk mhux fit-tbatija? Madre Teresa li tgħid, Santa Teresa wkoll ta' Kalkata, li tgħid li jekk huwa Ġesu jersaq lejja l-arus tiegħi u jbusni kif jista' x-xewk tal-kuruna li qiegħda fuq rasu ma tniggis lir-rasi. U allura effettivament Santa Teresina tifhem mhux għax kienet tħobb id-tbatija, id-tbatija hija parti integrali mill-ħajja ta' kull bniedem. Dejjem f'kull żmien kienet u tibqa' mhijiex kastik minn Alla, hija l-konsegwenza loġika tad-dnub imma mhijiex kastik għad-dnub tal-bniedem. Imma d-tbatija issir faċli aktar li nġerruha meta aħna nerfgħu s-salib tagħna u nimxu wara Ġesu. Santa Teresa tal-Bambino Ġesu tiskopri li d-tbatija dan is-sens u allura kienet tiċċetta u tilqa' dak li hija qiegħda tbati u toffriha bħala talba tagħha għall-bnedmin. Mela trid tkun ivvjaġġajt tikteb hekk dira biex tasal tgħidha. Trid tkun ivvjaġġajt minn taħt din il-mina mudlama biex tifhem id-dlam tagħha. Jiena lesta nxerred sal-aħħar qatra ta' demmi biex nistqar li hemm sema. Ara f'liema stat, speċjalment fl-aħħar fażi tal-ħajja tagħha, Alla permetta li għaddiha. Din il-lejl mudlam illi tgħid istess trid tkun għaddejt minnha biex tkun taf x'ġifieri għaliex. Għax di mhix kwestjoni biss ta' mart fiżiku qed tuġek saqajk. Qed tuġek saqajk sa ċertu punt. Tista' tieħu xi ħaġa u forsi ma tuġakx iktar. Imma hemm tbatija iktar profonda li jgħaddu minnha dawk li jkunu l-aktar qrib ta' Ġesu. Saħansitra id-dalma tal-fidi li għexet minna dit minna Santa Teresa tal-Bambino Ġesu għaddew minna diversa qaddisin. Fosthom Santa, semmejnija diġà ftit ilu, Santa Teresa ta' Kalkata. Li inti tħares li tgħid imma kemm hija mara ta' fidi. Mentri fil-fatt fil-qiegħ ta' qalba tkun għaddejja minn prova kbira tal-fidi. Però ma jfissirx li għaddejja mill-prova tal-fidi mhijiex temmen, anzi bil-maqlub. Trid tibqa' tant temmen li hemm Alla, tant temmen fl-imħabba tiegħu li tibqa' tintelaq f'idejn Alla anke meta ma taraħx. Mela tibqa' mexja l qudiem f'din il-mina mudlama għax taf li d-dawl se jiġi biss fit-tarf tal-mina. Mhux toqgħod tikkonċentra tara fejn qiegħda tara, taf li jekk timxi l qudiem f'ċertu stadju il-fidi tedilha li se tiltaqa' ma' Alla. U allura iva hija dalma kbira u
ħafna drabi wieħed ma jimmaġinhomx dawn l-affarijiet, għax forsi wieħed jgħid Santa Tereżina qaddisa ssiba f'kull knisja pratikament f'ħafna mill-knejjes madwar id-dinja kollha. Min jaf kif kollox kien ikun ċara lihom, pratikament daw filgħodu kienu jirċievu email minn Alla eżattament bl-affarijiet spjegati. Daqskemm kienu spjegati għal Madonna u għal San Giuseppe u għall-istess liben Alla Ġesu. Li bħala bniedem talab lill-missier jekk jista' jkun biet minni dal-kalċi. Kien jimxi mas-sija tal-missier, ma kienitx is-sija tiegħi. U Santa Teresa tal-Babbi Ġesu tedinna li min jgħaddi minna jaf xi tfisser din il-prova tal-fidi. Tikteb ukoll hekk lill-madre, nidir l-aġrat, tifla pratikament illum nidir qas tfajla 24 sena u ġifieri meta tkun għadek żgħar forsi tara kbira tkollok 24, imma meta tibda tasal ċertu età tgħid tifla ta' 24 sena. Imma kif din it-tifla, din it-tfajla tikteb hekk lill-madre, nidirlek li qed nissaġġel għall-provi tiegħi. Dana kollu dan mhuwiex aktar velu għalija huwa ħajt li jieqbatilha sas-sema u jagħti l-firmamenti mimli kwiekeb immaġna. Mela mhux ħajt ta' żewġ solari, mnalla m'hemmx l-awtorità tal-ippjanar, mhux żewġ solari, 3 solari, 4 solari, dan huwa ħajt li jieqbatilha il-fuq li jagħti kollox. Ara xi prova. Meta nanni lena tas-sema, nanni sempliċement dak li rrid nemmen. Imma kienet marbuta miegħu. Qiegħda f'din id-dalma. Tidher li mhux qed tħoss u ma kienitx qiegħda tħoss lil Alla. Imma avolja ma kienx qed tħoss din il-preżenza ta' Alla, maquda miegħu. Il-fidi tagħha kienet twassalha biex tgħid iva, anke jekk fid-dlam naf li hu qiegħed hemm. Naf li hu qiegħed hemm. Anke jekk għajnejja magħluqa, jiena naf li hemm il-preżenza ta' Alla. Din it-telqa f'idejn Alla wassalha biex tħobb aktar. Il-fidi mela telqet mill-imħabba li waslita għal-fidi it-telqa f'idejn Alla. Imma din it-telqa f'idejn Alla wassala biex tħobb aktar lil Alla. Mela l-imħabba li twassala biex titkattar fiha lil-fidi, il-fidi imsaħħa, ippruvata, tipprova l-imħabba tagħha. Għaliex għax hija baqgħet hemm. Temmen li hu qiegħed hemm, anki jekk ma tarax. Ġesu kien rieqed tikteb hekk bħal dejjem fid-dajsa tiegħi. Tajjeb, il-qaddisa Dottur Santa Teresa tal-Babbi Ġesu. Ġiek qed tisma' dan u forsi tgħid imma jiena ġieli ngħaddi minn din ikkonsla. Għax huwa normali, imma qiegħed hemm. Ġesu kien rieqed bħal dejjem fid-dajsa tiegħi. Nara tajjeb l-rwieħ rari ħalluh jorqod bil-kwiġ u din hija l-problema kollha. Li m'għandniex paċenzja qiegħed hemm rieqed u rridu nqajmuh. Ħallih jrieqed jekk irid jistrieħ. Inti tfal meta kienu għadhom żgħar min jaf kemm iddum tistinka biex traqqadhom u mbagħad wara li jorqdu terġa' tqajjimhom. Ma jagħmel sens. Mela tajjeb, mela tfal tħallihom reqdin u tippretendi u tistenna li jekk jista' jkun iqumu biss 5 minuti qabel ma tqum int jew wara li tqum int. U lil Ġesu li bent Alla trid tqajmu int min int skużi. Jekk li t-tarbija tħalliha rieqda, ħalli jekk hu jippretendi jekk bħalissa l-bżonn huwa li jorqod l-aqwa li qiegħed hemm. U x'rieqed jew imqajjem ma jagħmilx differenza, u qiegħed hemm. F'każ ta' emerġenza se ssibu ma' u qiegħed hemm. Tikteb ukoll taħsibx li qiegħda nhom fil-faraġġ? O le, il-faraġġ tiegħi u li ma jkollix faraġġ fuq l-art. Mingħajr ma jsemma leħnu, Ġesu jgħallimni fil-moħħbi. Mela hemm din id-dalma u li qiegħed anki jekk ma jinstemax il-vuċi tiegħu ikellimha. Għax Alla ikellem lill-bniedem
diversi modi. Aħna biex twassal messaġġ jew titkellem, jew iċċempel dak li jkun, jew tibatlu email, jew tibatlu messaġġ, jew tibat messaġġ ma' xi ħadd. Alla l-imbirek l-istess, xi kultant jista' huwa nnifsu ma jkellmekx. Jinqeda permezz ta' ċirkostanza li tiltaqa' magħha. Jekk widnejk ma jkunux miftuħa, dak il-messaġġ ma teħdux. It-triq waħdanija tikteb li tieħu għal din il-ħeġġiġa divina, din it-triq telqa ta' tifel li jorqod bla biża' f'diraj missieru. M'hemmx mod ieħor kif timxi l-qudiem. Jew nikbru f'dan l-ispirtu ta' abbandun, jew kellha se neqgħu infantili, neqgħu adulti naħsbuha ta' tfal. Fil-ħajja nisranija li hija iktar gravi milli tkun bniedem adult u tirraġula ta' tifel. Immaġna fuq il-post ta' xogħol wieħed li jirraġula isu tifel. Aħseb wara fil-fidi. U Santa Teresa tgħid li l-unika mezz huwa li tintela' f'idejn dan Alla. Jew temmen li hu jaf x'inhu l-aħjar għalik u tintela' f'idejh tħalli jmexxik. Ħafna drabi ma jaħdokx fejn taħseb inti. Il-Madonna ħada fuq triq li żgur li qatt m'għaddilha minn moħħha, iktar u iktar bl-umiltà li kellha. San Giuseppe l-istess. Il-qaddisin kollha Alla wassalhom toroq li ma kinux qed jimmaġinaw, mhux ħaġa li tiffissa int it-telqa dan l-ispirtu. Din hija triq waħdanija li twassal għal ħuġġa divina. Santa Teresa tixtieq tiġbor il-fjuri miftuħa petala bl-imħabba. Waqt li tgħaddihom mill-idejn divini tiegħek o Ġesu, tixħet hija wkoll dawn il-fjuri li jkunu kisbu bil-mezz divin valur infinit u tixħedhom fuq il-Knisja sofferenti biex titfila il-fjammi. Mela pratikament din l-idea ta' Santa Teresa li titfa' il-wart hija xi ħaġa li kitbita u hija magħrufa ħafna fil-fatt dejjem ixbieħ ta' din qadisa Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, issiba dejjem qiegħda titfa' l-wart fuq id-dinja. Anki f'dan is-santwarju ta' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu fl-ewwel ta' Ottubru l-festa tagħha propri minn fuq mill-parti ċentrali ta' din il-Knisja jibdew jintefgħu il-petali li jimlew pratikament il-Knisja kollha. Hija l-idea ta' Santa Teresa li dawn il-petali għax għandhom il-mezz divin tal-Alla, meta jaslu fuqna se jkunu petali differenti. Pratikament hija l-mod kif aħna ikonna l-kuntatt mas-sema. X'tiskopri Santa Teresa tal-Bambin Ġesu? Il-qawwa tal-ordinarju li jwassal magħmul bl-imħabba. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu hija popolari għax ma tippretendix u ma titkellimx fuq affarijiet ta' barra minn hawn. Mhux qed tistenna li aħna min jaf x'irdu nagħmlu, rridu xejn speċjali ta' din Santa Teresa, sempliċement dak li hu ordinarju tgħixu u tagħmlu b'mod straordinarju. U tagħmlu b'mod straordinarju mhux għax in-natura qiegħda tibbuttak biex tagħmlu b'mod straordinarju, imma għax għal min qed tagħmlu jixraqlu hekk. Dak biss. Jekk inti tkun waiter ġo restorant, altru qed isservi lil klijent normali. Immek tiġi ommok, isservija u taqdija kif ngħidu bil-Malti mill-koxxa. U aħna l-azzjoni hija ordinarja. Iservi l-ikel fl-ewwel ċirkostanza ta' klijenti normali. Iservi l-ikel meta tiġi ommu l-istess ħaġa qed jagħmel. Imma l-mod kif jagħmilha lill-ommu żgur li differenti minn klijent ieħor. Allura huma Santa Teresa tallimna li l-ordinarju, l-azzjonijiet ordinari li tagħmilhom mod straordinarju. Tikteb ukoll issa nifhem li l-imħabba perfetta tinsab fl-ġerraħ id-difetti tal-oħrajn. Din hija aħna rridu ngħixu flimkien. U din hija il-qofol pratikament tal-ispiritualità, għax kif se nasal biex dana mhux qed ngħidu dak li huwa l-aktar diffiċli.
Għax huwa faċli wieħed imur jinqafel ġo kamra ma jiltaqa' ma' ħadd. Id-diffikultà huwa meta tiġi pprovata l-fidi tiegħek. Nifhem li l-imħabba perfetta tinsab li ġġerraħ id-difetti tal-oħrajn. Ma toħodx taħseb bid-djufijiet tagħhom, tedifika lilek innifsek bl-iċkien atti ta' virtu li tarhom jitħarġu fiha. Mela flok qiegħed hemm qassa biex tara l-iżbal ta' dik il-persuna li tgħix miegħek li taħdem magħha, li huwa l-iktar ħaġa sempliċi. Dak se joħorġu waħedhom. Jekk di issabbat il-bieb, titkun trux biex ma tismaħħiex. Imma Santa Teresa tidinna u dak li jgħexet hija l-qdusija tagħha kien jikkonsisti f'dawn l-azzjonijiet xkejknin. Kienet komunità kbira, dawn kienu erbaħwa fl-istess monaster, ġifieri tistgħu timmaġinaw ma kienx la faċli għaliha u laqas għall-oħrajn, kulħadd bil-karattru tiegħu u anke tnejn flimkien waħedhom diffiċli jgħixu. Aħseb wara ikun numru ikbar. Jistgħu jkunu għaddesin kollha maqtuwajn mill-art. Għaliex anki meta tgħix flimkien dejjem u diffiċli. Allura tgħidilnek nifhem li l-imħabba perfetta tinsab fil ġerraħ id-difetti tal-oħrajn. Ma toqgħodx taħseb fuq id-djufijiet tagħhom, ma tedifika lilek innifsek bl-iċkien atti ta' virtu. Mela flok moħħok għas-sabbat il-bieb, ara tajjeb ta' dik il-persuna u edifika ruħek u ara inti tagħmilx bħalu. Għax huwa faċli tgħid jiena ma nsabbatx il-bieb, mela da qed jagħmel ħażin. Immu, pereżempju qed jagħmel xi ħaġa tajba, inti tagħmilha bħalu. Kien hemm issemmijek, kien hemm soru tikteb li għandha talent li ddejjaqni f'kollox. Jiġifieri ma kinux jaqblu. Il-manieri tagħha, kliema, il-karattru tagħha nurhom ma jogħġbuni xejn. Xi ħaġa li nifhmuha 100%. Dana kollu hija soru qaddisa tikteb Santa Teresa tal-Bab Ġesu li żgur għandha toġob lil ħanin Alla mela lili iddejjaqni għax jiena ma taqbilx miegħi. Imma lil Alla toġob u se jġudikana fl-aħħar mill-aħħar Alla jaħares lejn kull bniedem anki lejn dawk li forsi aħna nikkundannawhom. Għax huma wliedu u mit għalihom dak id-demm li xarat fuq is-salib xerdu anke għal dik l-antipatka li forsi ma tgħix magħha inti. Qed bejni u bejn ruħi tikteb Santa Teresa li l-imħabba m'għandix tikkonsisti fis-sentimenti iżda fl-emil. Mhux ħafna diskorsi sbieħ, bombastiċi u robusti. Għadaka tik faċli toqgħod bil-qiegħda tiktibhom. Imma mbagħad meta tiġi għal ħajja konkreta, kif se taqleb dak id-diskors sabiħ fil-prattika? Għaliex huwa ħafna faċli tagħmel diskorsi sbieħ bħalma qed nagħmel bħalissa jien. Imma meta l-persuna tellaħħomlok u mbagħad hemm turi kemm dak li qed tikteb intix qed tiktbu għax studjajtu jew għax verament qed tgħixu. Kull darba li kont niltaqa' magħha tikteb, kont nitlob lil ħanin Alla għaliha waqt li noffrilu l-virtujiet u l-merti kollha tagħha. Imbagħad tedinna wkoll li kienet tfittex il-kumpanija ta' ħut is-sorijiet li lanqas li jiġbduni u nwettaq ma' dawn l-erwieħ miġruħa l-uffiċċju tas-Samaritan it-Tajjeb. Mela mhux f'kumpanija ma ġa f'grupp. Ġermen x'tagħmel inti tmur ma' dawk li jaħsbuha bħalek. Mentri kienet bil-maqlub. Tfittex il-kumpanija ta' dawk li l-inqas li tingwala biex magħhom tagħmilha issa bħas-Samaritan it-Tajjeb. Jiġifieri li tħenn għal miġruħ. Dan u l-kobor ta' dil-qadisa semmejna l-ħar darba kif il-Papa Franġisku jispira ruħu ħafna mit-talim ta' din il-qadisa u dejjem iġor miegħu kif semmejna anki fl-aħħar darba dan il-ktieb storja ta' ruħ. Pratikament bħal medna l-aħħar darba ispira ħafna lil dan il-Papa. Qed jgħix fil-Ministeru u l-Maġisteru tiegħu immaġinaw ta' tfajla ta' 24 sena li l-ġenju tagħha jinfluwenza
saħansitra ġiżwita li jsir papa. Qed ngħidu il-massimu pratikament tal-impossibbli. Qed ngħidha kif inhi. Imma din il-qaddisa b'dan il-ġenju tagħha jirnexxiela li dan il-Papa jifhem eżattament il-messaġġ għoli ta' din il-qdusija. Ġifieri li inti tagħmel b'mod straordinarju dak li l-iktar ordinarju. Meta l-imħabba tkun xeħtet l-eruq profondi fir-ruħ hija tidher anke minn barra. Ma tistax tgħid li tħobb lil Alla u tobgħod lil ħuk. Jekk verament tħobb lil Alla, tħobb bħalma kien jgħid San George Breka ir-ritratt tiegħu li huwa l-bniedem u din l-imħabba lejn il-bniedem tintwera bil-mod kif inti timxi miegħu. Biex twettaq sewwa l-ħidma tagħha dan tista' tagħmlu kienet tagħmlu għax tingħaqad ma' Ġesu. Mhix hija li qed tisforza għax il-limiti tagħna huma limitati. Imma tingħaqad ma' Ġesu u kienet tgħid għejni biex inħobb bl-imħabba tiegħek ġo fija. Li jiena nħobb lill-oħrajn. Imma nħobbhom daqs li kieku int qed tħobbhom permezz tiegħi, mhux l-imħabba tiegħek, l-imħabba tiegħi se tibbuttani forsi minn dal-persuni. Inti li tħobbhom permezz tiegħi. Aktar ma nersaq lejn Alla, aktar naraw is-sempliċità. Ħafna drabi aħna meta niġu biex nitkellmu dwar Alla, forsi xi minn daqqiet iridu nużaw lingwaġġ diffiċli, bombastiku li ma jifhmu ħadd. Mentri fil-fatt biex titkellem dwar Alla m'għandek bżonn tal-ebda diskors bombastiku, irid ikun diskors li jifhmu tifel ta' 3 snin, tifel ċkejken. Id-diskors dwar Alla irid ikun jasal għas-sempliċità li jifhmu anki persuna ċkejkna fl-età, jew persuna li m'għandix skola. Hemmhekk turi kemm verament fimt il-messaġġ tal-Alla. Huwa faċli tagħmel diskors maħsub, ppjanat tajjeb li jifhmuh min għandu l-iskola biex jifhmu. Imma il-messaġġ verament tkun assimilajtu bħal għamlet Santa Teresa ta' Bambġisu. Meta inti dak il-messaġġ li jidher diffiċli assimilajtu u rejtu u għextu b'affarijiet sempliċi li jifhem kulħadd. Li m'hemmx għalfejn tkun la mort università, la tkun għamilt xi kors fit-teoloġija, sempliċement tiskopri dik il-ħaġa li dejjem ħbejt, il-qalb. Int għandek qalb. Dik il-qalb hija qiegħda hemm ġewwa fik. Dik hija il-parti minnek li turik li inti maħluq minn Alla, b'qalb li jħobb. U jekk tiskopri qalbek, tkun tassew nisrani. Għaliex? Għax tiskopri din l-imħabba ta' Alla u tħobb lill-oħrajn bl-imħabba tiegħu. Jalla hekk il-qaddisa tal-Ward Santa Teresa tal-Bambġisu hekk tgħinna niskopru din is-sejħa fondamentali li Alla qed jagħmel lil kull bniedem.